Il-Prim Ministru qed jibqa' joħroġ u jiddefendi id-deal illi għamel il-Gvern Laburista ma' Vitals u Stewart, deal illi kellu kundanna ċara mill-qorti. Deal illi seraq lil poplu Malti mill-inqas 400 miljun euro. It-tnejn wara laqgħa tal-Cabinet il-Prim Ministru baqa' jirrepeti li Stewart taw servizz lil pajjiż u baqa' jiġġustifika dan id-deal fraudolenti. Tant li f'mument minnhom bil-kemm ma qalx li mnalla kienu biex ittieħdet azzjoni għaliex fi kliemu stess wara kemm kien sod. X'moqqaftux id-deal mal-ewwel x'inkun taf li hemm daw l-affarijiet li mhux qegħdin mixin sew. Għaliex f'pajjiż immexxi mill-prinċipju tas-saltna ta' dritt, meta inti għandek proċess ġudizzjarju konsistenti f'kawża pendenti quddiem il-Prim Awla tal-Qorti Ċivili li propju qed tiskrutinja dak il-punt, mhux biss il-buon sens imma r-rispett lejn il-prinċipji ewlenin tas-saltna ta' dritt jitolbu illi tħalli lill-imħallef jagħti sentenza. Ilhom żgur mit-2020 jiftulek għajnejk fuq dan id-deal u inti bqajt tħallasom il-poplu baqa' jinsteraq. Il-steward irċivew pagamenti taw lura servizz ma onorawx. Servizz taw lura jgħid li naqra. Jekk tista' tispjegali biex ikun nies ikun jafu s-servizz taw napprezza. Fil-Parlament fil-waqt li l-Oppożizzjoni b'mod isteriku bdiet tfixkel kemm tiflaħ tajt elenku. Mhux vera Prim Ministru taf li mhux vera. Tajt elenku ta' servizzi li taw fl-istess waqt hemm obbligi kontrattwali illi Steward Healthcare ma qdithomx. Il-funzjoni tal-Awditur Ġenerali fuq talba li għamiltlu se tkun illi jindika x'kienu l-pagamenti kollha li rċivew Steward u VGH, x'taw lura bħala servizzi mediċi u investiment. Robert Sabella qed jgħid li ħa azzjoni meta kellu twissija għal darbtejn mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Iżda dan mhuwiex minnu għax kieku verament rid jieħu azzjoni kieku kien iwaqqaf dan il-kuntratt immedjatament u ma jibqax iħalli s-serq ta' miljuni mill-ħalq il-poplu Malti għal dawn it-3 snin kemm ilu fil-poter. U l-Prim Ministru biex joħroġ mill-isqaq li jinsab fih qed jipprova jagħti l-impressjoni li qed jaġixxi issa li spiċċa daru mal-ħajt wara s-sentenza li ngħatat fil-qorti fil-kawża li fetaħ id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Nitlob minn Stewart kwalunkwe ammont illi se. Issa allura m'għax ma m'intix qabel din. Iva, issa għaliex issa ngħatat is-sentenza tal-qorti. Huma l-elenku ta' servizzi li taw il-poplu Malti. Għadhom estensivament fil-Parlament. Tistax dgħidhom li? Evidenti li skumdita fuq wiċċ il-Prim Ministru biex iwieġeb għad-domandi li minnilu dwar dan id-deal skandalus kif prova jagħti l-impressjoni li ma jafx meta ngħata l-aħħar pagament li Stewart. Il-Gvern huwa vittma f'dan id-deal ta' Stewart u Vitals. Il-Gvern huwa vittma Prim Ministru tagħmelek mistoqsija. Grazzi. Il-payment tajtulhom fi frar li Stewart u Vitals. Thank you. Grazzi. Marija Franca Lanza, Alnet News.